Matul din il-ġimgħa f'pajjiżna se nibdew inħossu l-effett tax-xemx qalila tas-sajf dan hekk kif it-temperatura se tkun qed tinħass fil-livell ta' 37 grad. L-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ twissija safra sal-ħadd li ġej minħabba l-kundizzjonijiet tat-temp bit-temperaturi se jibqgħu għoljin b'mod konsistenti. Il-ħamis l temperatura se tkun 35 grad Celsius u fil-għaxija sal-ħadd l-inqas temperatura se tkun qed timmarka 25 grad. Intant peress li r-rieħ mill-ħamis se jbatti xi ftit dan se jaffettwa wkoll kif se tkun qed tinħass is-saħħa tax-xemx. Skont it-tbassir tal-Uffiċċju Meteoroloġiku l-ar ġurnata fejn tidħol il-qawwa ta' sħana se tkun il-ġimgħa bl-appelli tal-awtoritajiet tas-saħħa jkunu sabiex wieħed jevita l-arħinijiet ta' wara nofsinhar u persuni li jaħdmu fuq barra jistkennu kemm jistgħu u jixorbu l-ilma. It-twissija tal-Yellow Warning tapplika wkoll b'mod partikolari għall-anzjani u persuni b'kundizzjonijiet mediċi sabiex jevitaw ix-xemx u jżommu friski kemm jista' jkun fl-eqqel tas-sajf. Is-sitwazzjoni f'Malta segwi dak li esperjenzaw numru ta' pajjiżi Ewropej matul il-ġimgħa li għaddiet. Mir-Renju Unit sal-Balkani, sħana li qed tikser kull rekord tal-aħħar snin. Franza fost l-oħrajn affaċċjat sitwazzjonijiet ta' emerġenza li rari kien hemm bħalhom fil-pajjiż, emerġenza ta' sħana li kkaġunat żieda ta' aktar minn 2000 fatalità. Fil-Belġju kienu reġistrati mal-1222 każ ta' imwiet eċċessivi dovuti għal heatwave li jfisser 39% aktar minn normal, bi kważi nofshom ikunu persuni li għandhom minn 85 sena l fuq.